Il-proġett ta' riċerka li se jħares lejn l-istat tal-baħar ta' madwarna msemmi Sea Marvel se jkollu lan li mhux biss jagħmel rapport dettaljat dwar l-ibra tagħna, iżda li jagħti wkoll soluzzjonijiet għal problemi li jistgħu jinstabu sabiex l-ekosistema delikata tal-Mediterran tiġi mħarsa. Fil-fatt il-baħar tagħna forsi mhux miżawt, iżda fih diversi ħlejjaq il-ġmil tagħhom bħal dniefel u fkieren. Dawn il-ħlejjaq il-koll jinsabu fil-periklu, iżda l-proġett Sea Marvel li qed isir b'kollaborazzjoni bejn l-Università ta' Malta u dik ta' Catania qiegħed jimmira wkoll għal mewġa ta' bidla fejn jitlu sajtu tniġġis fost l-oħrajn sabiex jipproteġi għat ħlejjaq. One News tkellem ma' riċerkatur Dr. Noel Vella li huwa riċerkatur fuq dan il-proġett fejn spjega kif se tinġabar l-informazzjoni fuq l-ibra tagħna. U prattikament qiegħed huwa proġett li huwa bbażat fuq riċerka li minnu ħan iġbru informazzjoni b'mod innovattiv dwar l-ibħra fiċ-ċentru tal-Mediterran, b'mod speċjali madwar Malta u anke Sqallija, u permezz ta' din ir-riċerka nkunu nistgħu nifhmu aħjar l-istat tal-ambjent, ġifieri tal-baħar fiċ-ċentru tal-Mediterran. Huwa sostna kif dan il-proġett se jħares lejn il-baħar minn diversi angoli apparti l-ambjent, fosthom lejn l-ambjent soċjo-ekonomiku tal-baħar li huwa sors ta' għajxien għal diversi sajjieda. Dr. Vella qal li l-proġett se jħares lejn noqsma varji tal-baħar, fosthom l-invażjoni tal-ispeċi aljena fl-ibra tagħna u tniġġis f'kull livell tal-plastik fil-baħar. L-ewwel ħaġa il-proġett għandu diversi oqsma ta' riċerka li ħares lejhom. Waħda mill-oqsma hija bħalma diġà qed nisimgħu diversi drabi hemm problema bil-plastics u nixtiequ li jkun hemm monitoraġġ aħjar tal-plastics fl-ibħra Maltin, ġifieri mhux ġast qed nitkellmu dak li jidher fuq ix-xtut imma ġol baħar innifsu. Ir-riżultati ta' dan il-proġett se jservu biex il-pubbliku jiġi edukat dwar dawn l-isfidi sabiex il-kultura lejn il-baħar tinbidel għal benefiċċju ta' ġenerazzjonijiet preżenti kif ukoll dawk futuri.